Laqa ta' sija u nofs bejn l-avukat tal-vittmi ta' abbuż Patrick Valentino u l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Paul Cremona. Il-laqa saret fil-magħluq fil-bini tal-Kurja bl-iskop li jintlaħaq qbil bejn iż-żewġ partijiet dwar kumpens għall-vittmi. F'kummenti lill-mezzi tax-xandir Monsinjur Paul Cremona għamel biss qarja waħda dwar l-eżitu tal-laqa. Rajna aktar il-pożizzjonijiet miż-żewġ naħat. Issa se nikkonsidraw anke dawn il-pożizzjonijiet li sanna l-xulxin. Mbagħad ikonna l-aħħar laqa, u mbagħad f'dak iż-żmien ngħidu x'kienu l-konklużjonijiet li wasalna għalihom. Mitluba jgħidu jekk humiex viċin qbil dwar kumpens lill-vittmi, iż-żewġ naħat għażlu li ma jikkummentawx. Din kienet it-tieni laqa bejn l-Arċisqof u l-avukat tal-vittmi u l-ġimgħa d-dieħla mistennija laqa oħra bejn iż-żewġ partijiet, bil-probabilità hi li din tkun l-aħħar darba li se jiltaqgħu. Fl-aħħar snin, djoċessi oħra taw kumpens lil diversi vittmi ta' abbuż mill-membri tal-kleru skont il-gravità tal-każ in kwistjoni.